L-ikona mpinġija fuq il-blatt tas-santwarju għandha aktar minn 800 sena u għalhekk għandha tradizzjoni twila ta' nies li jmorru jitolbu qudiema. Fil-fatt is-sagristija tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna tal-Mellieħa huwa mimli doni u rigali li diversi nies matul is-snin ħallew b'ringrazzjament għal xi grazzja li kienu qalaw. L-Arċiprett Don Joe Caruana għalma TVM News li l-pellegrini numerużi kemm Maltin kif ukoll barranin li kienet tiġbed leha l-Madonna tal-Mellieħa wassal biex din ix-xbiegħa ġiet inkurunata fl-24 ta' Settembru tal-1899. F'dak iż-żmien l-Isqof Pietru Paċ kien talab lil Papa Leon 13 biex jinkurunaw il-Madonna li hija wkoll simbolu ta' din id-devozzjoni wkoll ta' ħafna nies lejha. Spjega li peress li l-Madonna kienet impitra direttament fuq il-blatt tul is-snin ġarbet ħsarat prinċipalment minħabba l-umdu flar li tinsab fih. U fl-1614 sofrit ħsarat wara li xi kursarji Ottomani kienu attakkaw is-santwarju. Fl-1644 l-Isqof ta' dak iż-żmien għall ir-rettur tal-post biex jipprovdi pittura ġdida għal qima tal-pellegrini. Iżda wara li kienet inksiet il-pittura l-antika u saret waħda ġdida, din ukoll sofrit ħafna ħsara u fis-seklu 18 il-pittur Franċiż Antoine de Favre li kien jaħdem Malta kien tqabbad jagħmel waħda ġdida fuq it-tila li kienet titpoġġa quddiem ix-xbiegħa ta' fuq il-blatt. L-unika kopja ta' x'kien jidher mixbija fuq il-blatt fl-1899 kien pinġija dik is-sena stess l-artist Giuseppe Calì u tinsab esebita fis-sagristija tas-Santwarju sal-lum. L-inkuronazzjoni tal-Madonna tal-Mellieħa kienet saret fuq li kien fadal mixbija mpittra fuq il-blatt. Allura, meta ġiet inkurunata, din kienet inkurunata fuq il-kisi. U ma kienx fil-post eżatt, ma kienx tiġi f'nofs il-wiċċ tal-Madonna kien kollu. Allura wkoll l-kuruni qlajnija. Ovvjament biex aħna nkun nirrispettaw ir-restawr li sar reċenti, naħħejna jom minn hemmhekk u poġġenihom f'post ieħor illum biex jistgħu wkoll jitgawdew il-poplu. L-Arċiprett qal li kien fl-2016 li l-parroċċa investit f'restawr estensiv tal-pittura fuq il-blatt u llum fis-santwarju hemm l-ikona fl-aktar possibilità qrib dik l-oriġinali. Żied li għal dan l-anniversarju tħejja programm sħiħ ta' attivitajiet li beda mis-27 ta' Ġunju pellegrinaġġ mill-Manikata bil-Muturi u li fit-tmiem l-kappellan tal-Manikata Father Peter Paul Sultana ippreżenta ikona tal-Madonna li pitteruha stess. L-attivitajiet fil-bitħa tas-santwarju jvarjaw b'uħud maħsuba tfal u oħrajn għall-familja kollha, bis-sem fost oħrajn ta' kantanti melleħin u tal-koru orkestra Marja Bambina. L-attivitajiet jalqu l-ħadd 7 ta' Lulju. B'qudies pontifikali mill-Arċisqof Charles Scicluna u wara se jdoqqu xi marċ iż-żewġ banet tal-lokalità u se jinħaraq ukoll xi lob tan-nar.